Għal Austin Camilleri, il-lingwa hija bħaż-żeba taż-żejt u l-akwarelli, l-irħam u l-bronz. Jiġifieri il-materja prima li permezz tagħha joħloq xogħlijiet tal-arti, bħalma naraw fir-rokna li jmiss. Jien ġieli użajt it-tekst fix-xogħlijiet preċedenti tiegħi, mhux bil-Malti biss, u kont użat test mhux neċessarjament għax kien qed jgħid it-test, imma wkoll għal-forma, tipo tiċpis ta' kulur. Iktar reċentement, billi kont qed naħdem fuq l-idea ta' territorju u billi għalija is-sit u l-kuntest huwa importanti, bdejt naħdem ħafna iktar bil-Malti. Għalija l-Malti huwa b'xi mod ieħor distillat ta' esperjenzi, ta' memorji, ta' storja. U billi kont qed naħdem fuq l-idea ta' territorju, ta' baħħar, ta' barra, ta' truf, ta' aħna u intom, għalhekk interessanti li nuża l-Malti bħala qisu dak kif qedlek distillat ta' bejn dawn il-Latin u l-Arbi. Fil-verità l-ewwel xogħol li kelli fuq bil-Malti kien video li kien esibit Brussell, allura il-kuntest in that case kien Ewropew, però dal-video kull ma kien il-ħin bil-Malti u fil-ħin ta' vera kien jixxiftja minn ħin għal ħin ieħor, minn ħin għal ieħor. Jiġifieri minflok ma tara n-numri Latini kont qed taqrom bil-Malti. Fuq l-idea ta' disa ħarġet ukoll minn esibizzjoni kienet Brussell imma xtaqt nespandi x-xogħol tiegħi aktar fuq it-territorju kollu kemm hu Malti. U fil-verità bat 9 versi minn poeti, minn poeżija u lirika kontemporanja Maltija u naqqaxthom madwar Malta u għawdex anke kemmuna. Bażikament kull ma rid nagħmel li inħalli l-marka, bħalma ħafna minna inħallu l-marka, però b'mod kemm aktar impersonali. Dawn bażikament huma interventi direttament fuq in-natura, alright? Imma mhux interventi li huma għal dejjem. Fil-verità jiena li nieħu gost li n-natura terġa' toħod lix-xogħol tiegħi in this case. Però kien hemm żewġ postijiet fejn mhux in-natura ħadithom lura imma l-bniedem stess. Għax tnejn minnhom kienu fuq sit ta' kostruzzjoni, wieħed ta' Sliema u l-ieħor il-Mosta u bnew fis-sit ta' kostruzzjoni, ġifieri l-industrija kienet ix-xogħol in this case u mhux in-natura kienet ix-xogħol. L-oħrajn hemm fuq l-irdum tas-Sanapaw ta' Ċenċ, mbagħad hemm f'Barriera, il-Qala wkoll, u mbagħad hemm oħra li ħaditha totalment natura x'kienet direttament fuq il-baħar u migrufa fit-Tafal li kienet arqawla Marsalforn fil-limita ta' Marsalforn, imbagħad ovvjament hemm xrop Laġin, il-Wardija, Kemuna fuq il-moll ta' Kemuna u hemm taħt Santirmu l-Belt. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.